li tkun pro-business ifisser li tkun pro-worker, ifisser li tkun pro-jobs. Għax jekk tkun favur il-negozju, tkun inti favur il-ħaddiema u inti favur ix-xogħol. Għalija hija progress naturali ta' dak li dejjem emminna fih u għal-mod ta' kif iseħħu verament l-lan għalih twaqqaf dan il-moviment. Hekk qal il-mexxej Laburista Joseph Muscat l-erba' filgħodu meta mistoqsi minn Jackie Merċieqa waqt il-programm V+1 dwar il-bidla kontinwa li għadda minnha l-Partit Laburista fl-aħħar snin u li għadu għaddej minnha llum. Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista li twieled biex jirrappreżenta lil ħaddiem m'għandux għalfejn ikun kontra min ħaddem, anzi għandu iktar u iktar ikun favur min ħaddem għaliex huwa favur il-ħaddiem. Biex tkun favur il-ħaddiema, trid tkun favur min iħaddem. Meta tkellem dwar l-importanza tal-liġi dwar il-finanzjament tal-partiti, fakkar kif fl-aħħar jiem talab lil Lorenz Gonzi biex jippubblika l-kodba finanzjarji kollha tal-Partit Nazzjonalista minn kemm ilu Prim Ministru u Kap Nazzjonalista. Talba li sissa Lorenz Gonzi għadu ma laqax. Irrefera għal fatt li fil-waqt li ju jiġi mistoqsi dwar episodji li ġraw 50 sena ilu, il-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil qed jirrifjuta li jwieġeb domandi dwar il-kodba finanzjarji tal-Partit Nazzjonalista għaliex qed jgħid illi ilu biss xarejn f'din il-kariga. U fil-fema tiegħi turi kemm m'hemmx l-ebda tip ta' kredibilità min-naħa tal-Gvern preżenti biex jagħmel xi ħaġa f'dan ir-rigward. Ġi diskuss ukoll il-programm elettorali tal-Partit Laburista b'Joseph Muscat jgħid li dan se jkun programm ċar u realistiku li jaf fejn irid jasal. Il-mexxej Laburista qal li f'dan il-programm il-Partit Laburista qed jipproponi biss dak li huwa konvint illi jista' jitwettaq. Aħna l-attitudni tagħna hija illi matul il-5 snin jekk il-poplu jagħtina l-fiduċja li ħankunu qegħdin nmexxu dan il-pajjiż, irridu nkunu konvinti illi dak li qegħdin nipproponu llum mhux ħanoqogħdu niġu u noqogħdu nippruvaw nivvintaw l-iskużi għaliex m'għamilniex hekk u m'għamilniex l-oħra. Dan huwa roadmap, din mhijiex sensiela ta' wedijiet, din mhijiex wish list li ħankun qegħdin nippubblikaw, imma roadmap li ħatwassalna għal tkabbir ekonomiku li jilħaq il-kulħadd. Fost temi oħra diskussa kien hemm is-saħħa, l-edukazzjoni, l-ambjent, in-nisa fid-dinja tax-xogħol u għawdex.